5 snin wara li l-Korp tal-Pulizija daħar il-Pulizija fil-komunità, fl-aħħar jiem il-Korp ħareġ sejħa għal rwol ġdid, dik li qed tissejjaħ Police Patrol and Community Support Officers. L-Ispettur Mark Cremona spjega ma' TVM News lan ta' dan ir-rwol ġdid li qal mibni fuq mudell Ingliż. Spjega li l-Ingilterra dan ir-rwol jaħdem ħafna u flimkien mal-konsulent tal-Korp raw li se tkun possibilità biex tikkumplimenta s-servizzi diġà eżistenti tal-Pulizija. B'dan il-mod fil-lokalitajiet tagħna se nżidu l-preżenza tal-pulizija f'dawk il-lokalitajiet li normalment ikunu iktar attivi. Ir-rol tal-pulizija tal-community policing ħajibqa' dak li hu u allura se nibqgħu nintaqgħu mal-Kunsill Lokali u se nibqgħu nintaqgħu mal-stakeholders biex insolvu dak li jaffettwa b'mod dirett lir-residenti tagħna. L-Ispettur Cremona qal li dawn l-uffiċjali se jingħataw kors apposta lihom biex ikun jista' jkollhom it-talenti u l-kwalitajiet neċessarji biex meta jkunu fit-toroq madwar Malta u Għawdex ikunu jistgħu jidentifikaw problemi partikolari f'lokalitajiet speċifiċi. Għaddu mhux magħruf kemm se jkun hemm nies li jiġu ngaġġati f'dan ir-rwol, iżda jitqiegħdu f'żoni speċifiċi fejn l-iktar li hemm bżonn. Lura se jkollhom remit differenti u se jiffukaw fuq dak li verament jaffettwa l-residenti tagħna u se jiservu wkoll ta' bridge bejn il-komunità per se u r-residenti tagħna fil-lokalitajiet tagħna u l-pulizija bħala pulizija li effettivament mbagħad ikun jistgħu jsolvu l-problemi tar-residenti tagħna. L-Ispettur Mark Cremona qal li wara 5 snin f'dan ir-rwol ta' Police Patrol and Community Support Officers se jkunu jistgħu japplikaw biex jitlu fir-reklutaġġ li jkun imiss ta' kuntistabbli tal-Pulizija. Spjega li dan għalhekk se jseħħ wara li dawn l-uffiċjali ikunu damu 5 snin jaraw eżatt fiex ikun jikkonsisti r-rwol ta' pulizija. Dawn l-uffiċjali se jkollhom uniformi li tiddistingwihom fir-rwol tagħhom bħala Police Patrol and Community Support Officers. Meta jinħatru f'dan ir-rwol se jitlu fis-salarju ta' skala 16 li titla' l skala 15 meta jtemmu sena probation. La darba mbagħad wara 5 snin japplikaw u jitlu bħala kuntistabbli, il-5 snin li jkunu għamlu f'dan ir-rwol se jitqisu daqs 2.5 servizz.